Irridu se ngħinu lill-bdiewa u r-raħħala tagħna għaliex għalina għandhom ħafna xi jikkontribwixxu lejn l-ekonomija u s-soċjetà. Dan mhux bħal gvern li fl-aħħar budget tagħmilha ċara li l-bdiewa u r-raħħala ma jikkontribwixxu xejn għall-ekonomija. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta ressaq il-proposti tal-Partit tas-Sostenibilità tal-Bidja f'Malta lil numru ta' qdiet li jirrappreżentaw lill-bdiewa u lir-raħħala. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista jinteressaħ mis-setturi tal-bidja u t-trobbija tal-annimali u għalhekk l-oppożizzjoni se tkun vuċi soda għall-bdiewa u r-raħħala u qal li bil-proposti tiegħu il-partit se jgħin fit-tisħiħ tal-prodott lokali billi nsaħħu l-ħidma tal-aqdiet tal-bdiewa u r-raħħala b'assistenza teknika inkluż fil-promozzjoni tal-prodott Malti, dan permezz ta' għodot Ewropej li jistgħu jgħinu lil bidwi u r-raħħal Malti jikkompeti f'suq miftuħ. Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista jinkludu l-użu ta' regolamenti Ewropej għal promozzjoni tal-prodott frisk Malti u regolamenti Ewropej oħra li bihom isir marketing effettiv tal-prodott Malti barra minn xtutna. Dan ir-regolament qatt ma ntuża mill-Gvern minkejja li ilu fis-seħħ għal dawn l-aħħar 6 snin. Filwaqt li l-popolazzjoni żdiedet b'14%, il-beħ fil-pitkalija naqas b'20% f'Malta u 35% f'Għawdex u l-qlieħ mill-bidja naqas b'9% matul is-sena li għaddiet. Huwa qal li jekk il-bdiewa u r-raħħala jfallu se jispiċċa jbati kulħadd għaliex ma jkunx hawn prodott frisk Malti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sema li rappreżentanti tal-aqdiet li tkellmu elenkaw il-preokkupazzjonijiet tagħhom dwar il-qadam wera tal-bidja lokali u l-ħtieġa li l-bidja titla' fil-prijoritajiet tal-politika f'Malta. L-aqdiet preżenti kienu jirrappreżentaw firxa ta' setturi mill-bidja tradizzjonali sat-trobbija tal-majjal u l-produtturi tal-ħalib. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli u l-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza laqgħat għal bdiewa biex jispjega dawn il-proposti b'eżempji prattiċi. L-ewwel laqgħat se jsiru fit-23 ta' Frar f'Għawdex u l-ewwel ta' Marzu f'Malta.